Il-Kummissjoni Venezja tinsab inkwetata fuq diversi punti li għandhom x'jaqsmu mal-aspetti legali u kostituzzjonali ta' pajjiżna, kif ukoll il-mod bażiku ta' kif taħdem id-demokrazija. Dan ħareġ mill-pubblikazzjoni tar-rapport sħiħ tal-Kummissjoni li jikkonferma diversi aspetti fejn il-Gvern qed jonqos. Fost dawn li l-Avukat Ġenerali f'pajjiżna għandu wisq poteri tant li jsir suġġeriment l-uffiċċju tiegħu jinqasam fit-tnejn biex jinħoloq uffiċċju indipendenti ta' prosekutur pubbliku. Ir-rapport jirakkomanda wkoll l-aktar indipendenza tal-Korp tal-Pulizija billi jissuġġerixxi li l-Kummissarju tal-Pulizija ikun magħżul wara sejħa pubblika. Dan huwa punt li l-Partit Nazzjonalista ilu għall-aħħar snin jisħaq fuqu, b'mod speċjali wara li l-Korp tal-Pulizija tilef l-indipendenza tiegħu. Kummissarju wara li ieħor jitneħħa mill-poter u l-Pulizija li naqset li tinvestiga diversi skandli, inkluż dawk li fihom hemm involuti l-qreb nies tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Konferma oħra ta' dak li kien ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista hija rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Venezja li jitneħħa l-poter eżekuttiv f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħatrit tal-ġudikatura, kif ukoll il-Prim Ministru għandu wisq poteri tant li jista' jibdel deċiżjoni li tkun ħadet il-Kummissjoni għal ħatrit tal-ġudikatura. Ir-rapport hawn jikkundanna lill-Gvern meta jinnota li l-mod kif din il-Kummissjoni hija ffurmata ma jaqbilx mal-istandards Ewropej. Issir appell ukoll biex l-għażla ta' President ta' Malta issir maġġoranza kwalifikata, għal kontrarju ta' dak li jsir issa fejn ikun il-Gvern li jażel il-President li jixtieq. Iżda minkejja il-Ministru Owen Bonici ikkommetta li l-Gvern jimplementa t-tibdil meta mistoqsi dwar din ir-rakkomandazzjoni naqas milli jikkommetti ruħu għal presidenza indipendenti mill-kap politiku. Naħseb li f'deċiżjoni bħal din il-Prim Ministru jażel iktar persuna xierqa, meritevoli u adattata għall-animal. Rakkomandazzjonijiet oħra tal-Kummissjoni Venezja jinkludu li jiġi limitat in-numru ta' persons of trust kif ukoll il-poteri tagħhom u li s-segretarji permanenti ma jiġux appuntati politikament u ma jiġux trasferiti ma' bidla fil-Gvern imma jibqgħu jokkupaw il-kariga sakemm jirtiraw. Issir ukoll rakkomandazzjoni li jissaħħu l-funzjonijiet tal-ġudikatura, il-Presidenza, il-Parlament kif ukoll l-Ombudsman. Ir-rapport li jikxef dawn in-nuqqasijiet joħroġ biss 24 sija wara li l-Prim Ministru waqt attività politika ftaħar li qal il-Kummissjoni Venezja li m'għandniex problema. Aħna l-ewwel nisennilhom m'għandniex problema, m'għandniex problema. Mistoqsi dwar dan il-Ministru Owen Bonici ġustifika billi qal li l-Prim Ministru ma kellux ir-rapport sħiħ f'idejh. Il-Prim Ministru qed jitkellem dwar rapport li kien għadu ma ġiex pubblikat u allura il-Prim Ministru ma stax jidħol fid-dettall. Iddikjaraw wkoll il-Gvern jilqa' dawn ir-rakkomandazzjonijiet iżda ma setax jagħti perjodu ta' żmien sa meta se jiddaħħlu fis-seħħ. U fl-istatement jew il-Prim Ministru elenka